Wieħed minn 4 akkużati brabta ma' serqa ta' aktar minn 100 kg droga mill-Barracks tal-Forzi Armati ta' Malta tnaqqaslu d-depożitu tal-ħelsin mill-arrest. L-akkużat Josef SSC ta' 33 sena residenti San Pawl il-Baħar kien ingħata l-ħelsin provizorju f'Ġunju iżda baqa' jinżamm arrestat peress li ma setax iħallas id-depożitu ta' 20,000 euro imposti mill-qorti. Wara din id-deċiżjoni ir-raġel ressaq 3 appelli separati sabiex id-depożitu jitnaqqas u kien biss fit-tielet tentattiv tiegħu li rnexxielu jikseb tnaqqis sostanzjali wara li preżenta dokumentazzjoni biex juri d-diffikultajiet finanzjarji tiegħu. Meta tressaq il-qorti flimkien ma' Xon Attart ta' 30 sena minn Ħażebbuċ, l-aħwa Carlos u Cleven Paċ ta' 23 sena u 19 sena mill-Marsa kienu ġew ordnati jipprovdu 30,000 euro depożitu u 40,000 euro garanzija personali kull wieħed. Bl-4 persuni baqgħu arrestati inizjalment sakemm wara xahar il-qorti reġgħet ikkunsidrat it-talba tagħhom u niżlet id-depożitu għal 20,000 euro iżda żiedet il-garanzija għal 50,000 euro. Intant Attart u l-aħwa Paċ irnexxilhom jiġbru l-flus meħtieġa u ngħataw il-ħelsien mill-arrest iżda s-Sessi ma setax jaffordja jħallas aktar minn 10,000 euro u għalhekk baqa' miżmum fil-ħabs ta' Kordin. Iżda issa l-qorti preseduta mill-Maġistrati Lejn Rizzo laqgħet id-dokumenti tiegħu u qiset ukoll iż-żmien li laqgħet tal-ħabs biex bekk id-depożitu tiegħu ġie mnaqqas għal 12,000 euro filwaqt li l-garanzija personali reġgħet żdiedet għal 57,000 euro. Il-kondizzjonijiet l-oħra tal-bejl baqgħu l-istess. L-imputati qed jaffaċċjaw akkużi gravi ta' serq armat, konfoffa kriminali għal finijiet ta' traffikar ta' droga u possess ta' raża tal-kannabis mhux għall-użu personali huma kollha wieġbu mhux ħatja. Il-każ imur lura l-frar b'serqa kbira mill-kwartieri tal-AFM f'Ħalsafi illi waslet għal teħid ta' aktar minn 150 kg reżina tal-kannabis.